Għall-omiċidju qatt ma ħriġt solt u nippreferi mmut milli naħrab minn uliedi. Hekk insista Jorgen Fenech kif kompla jixed fil-ġuri fejn qed ikun akkużat b'kompliċità fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fenech reġa' ċaħat li kien hu li ħallas lil Melvin Theuma biex isir l-omiċidju. Mistoqsi direttament jekk tax flus lil Theuma biex isir il-qtil huwa wieġeb le. Dwar il-flus li fil-fatt għadda lil Theuma, Fenech qal li kien jagħmel dan biex iżommu kalm u taħt kontroll. Sostna li Theuma kien ikabbar is-sitwazzjonijiet u qal li dak li beda bħala rikatt marbut ma' Keith Schembri lejn l-aħħar tal-2018 sar skontu rikatt dirett fuqu personalment. Fenech reġa' sejjaħ ħrafa ir-rakkont ta' Melvin Theuma dwar allegat episodju f'April bil-middleman jgħid li kien qabdu joqtol il-ġurnalista u dim ir-restorant Blue Elephant. Qal li dak iż-żmien ma kienx Malta u żied li anke kieku kien hawn ma kienx jagħmel dak li qed jallega Melvin Theuma. Parti prominenti mix-xhieda kienet dwar Keith Schembri u żewġ itri li Fenech qal li batlu. Waħda minnhom sabad dar wara li jingħata police bail meta martu qaltlu li Keith kien batlu littra. U rrefera wkoll għall-littra li Adrian Vella kien għadda lill-avukati Marion Camilleri u Gianluca Caruana Carin. Fenech qal li ma' żmien induna li Schembri kien qed jilagħbu u fisser kif ħassu tradut minnu. Sostna li l-pulizija bdew jakkużaw li kien qed ibiddel il-verżjoni tiegħu iżda insista li l-ewwel verżjoni ma kienitx tiegħu. Fenech tkellem ukoll dwar il-pjan tiegħu li jitlaq minn Malta bil-baħar iżda ċaħad bil-qawwa li kien qed jaħrab. Qal li rid imur għal ftit jiem barra, jiġi tiegħu jikkonsulta mal-avukati u jirritorna. Għal missier li jaħrab minn uliedu jien nippreferi immut milli naħrab minn uliedi. Għal Fenech fil-waqt li fakkar li saħansitra kien ħaj il-mobile tiegħu miegħu u li id-dajsa setet tiġi tracked minn sempliċi website Marine Traffic sal-inqas 10 sekondi. U rrakkonta wkoll il-mument tal-arrest għal li jekk kif telqu minn Portomaso waqt li kien qed jagħmel il-kafè ra ammont kbir ta' lasers fuq sidru. Dajjes tal-Forzi Armati resqu lejhom u uffiċjali tal-Balaklava telgħu abbord. Wara l-arrest saru tfittxijiet fid-dar u fl-uffiċċju tiegħu. Fenech jgħid li kollox ħadu, sal-inqas ħaġa, inkluż devices tal-familja u tat-tfal. Lejn l-aħħar ta' din il-parti tax-xhieda Fenech ammetta li għamel żbalji, fosthom li għadda informazzjoni sensittiva lil Theuma minn Novembru il-qudiem. Ma misnix dħalt fiha, l-iżbalji tiegħi ħallas tagħhom għal Fenech fil-waqt li temm messaġġ lil ġurati fejn skuża ruħu għax jaf xiġifieri tkun il-bot mit-tfal. Fil-kontroeżami bdew jintwerew WhatsApp chats bejn Jorgen Fenech u Johan Buttigieg dak iż-żmien CEO tal-MEPA, illum tal-Planning Authority, kif ukoll chats ma' Heathcliff Farrugia, ex-mexxej tal-Malta Gaming Authority, kif ukoll ma' Marvin Gerty, ex-kummissarju tat-taxxa. Sentejn wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, f'konverzazzjoni ma' Gerty, Jorgen Fenech irrefera għal ġurnalista bħala saħħara. Fix-xhieda tiegħu huwa qal li mhux kliem xieraq imma dak kien il-laqam tagħha f'ċertu ċrieki u insista li saħansitra kienet tiġi msejħa hekk fuq programm fuq is-Super One. F'messaġġi oħra dwar proġett Fenech qal lil Buttigieg li x-xieħ taħ il-go ahead. Fix-xhieda tiegħu spjega li x-xieħ kienet referenza għal Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat fil-waqt li qal li go ahead kien ifisser li in principle ma kienx hemm oġġezzjoni. Jorgen Fenech ikkonferma li għadda madwar 450,000 euro lill-eżekuturi wara li kienu arrestati tramite Melvin Theuma għaliex fix-xhieda tiegħu Fenech qal li Theuma kien qed jixroblu il-flus fil-waqt li ammetta wkoll li jagħmel numru ta' leaks brabta mal-investigazzjoni tal-omiċidju għax kien jaddilu id-dettalji Keith Schembri. Matul ix-xhieda Fenech insista li Schembri kien mastermind tal-assassinju.